Din is-sena l-ekonomija Maltija mistennija tikber b'6%. Dan skont rapport tal-Bank Ċentrali ta' Malta li wara wkoll kif is-sentej li ġejjin l-ekonomija Maltija mistennija tkompli tikber ukoll. L-esperti tal-Bank Ċentrali sostnew li d-domanda domestika hi mistennija li tkun l-istimolu ewlieni ta' tkabbir ekonomiku. Is-semma li tkabbir fl-impjiegi mistenni li jaċċellera għal 2.6% fl-2022 fid-dawl ta' tkabbir kontinwu fl-attività ekonomika. Ir-rapport tal-Bank Ċentrali jgħid ukoll li l-esportazzjoni netta mistennija li tikkontribwixxi b'mod b'saħħtu din is-sena hekk kif l-esportazzjoni taċċellera filwaqt li l-importazzjoni mistennija tikber b'ritmu inqas. L-esperti ekonomiċi nnutaw li se jkun hemm kontribut qawwi tal-esportazzjoni netta minħabba normalizzazzjoni gradwali tal-attività fit-turiżmu u tkabbir kontinwu fid-domanda minn barra. F'aġġornament ekonomiku ieħor pożittiv il-Bank Ċentrali qal li d-deficit tal-Gvern mistenni li jonqos sostanzjalment. Intqal kif sa sentejn oħra l-proporzjon tad-dejn tal-Gvern mqabbel mal-prodott domestiku gross mistenni li jkun fil-livell ta' 60.9%. Fl-2011 fi kriżi finanzjarja ferm iżgħar mill-pandemija taħt Gonzi PN id-dejn mqabbel mal-prodott domestiku gross kien ilaħħaq is-7.2% li jfisser kważi 10% iżjed minn previst għażmien li ġej wara kriżi globali. Pajjiż bħal Greċja fl-aħħar xhur kellu dejn ta' 187.4% mqabbel mal-prodott domestiku gross. Ir-rapport tal-Bank Ċentrali ta' Malta jsegwi tbassir ekonomiku tal-Kummissjoni Ewropea li wera kif din is-sena stess l-ekonomija Maltija hija l-aktar waħda li se tikber fost l-istati membri kollha.